Inter xejn, Shakhtar Donetsk xejn. Jekk kien hemm xi ħadd illi kien qed jistenna li se jiġri dak li ġara llum, ċoe li l-Inter ma nirbħux, dak ix-xi ħadd huwa jien. U kont konvint illi ma nista' nirbħu. Illum għal 30 sena nżomma l-Inter jiena. U naħseb li f'dawn it-30 sena tallimt xi ħaġa fuq l-Inter u fuq l-affarijiet kif imorru, eccetera, eccetera. U jiena naf illi meta niġu għal ċertu logħbiet, we are not up to standard. Maħniex hemm. U kif taqbad tajt, dawn il-logħbiet tassiju no dejjem infalluhom. Neħdu das-sentejn. Fallejna mal-Juventus is-sena l-oħra, fallejna mal-Lazio, fallejna l-Europa League Final mas-Sevilla, dis-sena fallejna d-derby, fallejna mal-Lazio, fallejna l-logħbiet kollha taċ-Champions League, ħlief l-aħħar waħda mal-Mönchengladbach, u kollox ma kienx ħaqna ngħaddu. Issa inutli nqogħdu nduru mal-lewża. Fil-fatt anke illum nkun onest magħkom, jiena l-logħba rajta b'dak is-sens ta' rassenjazzjoni li isma' raħ nara l-logħba tal-Inter se nitfa' l-logħba tar-Real biex nara x'inhu jiġri hemmhekk ukoll, ma tant naf li għal xejn għax naf li għal barra. Okay, l-qatna l-Astab Martinez, imma kellna diversi xuttijiet li marru barra, ma l-logħba deret illi kienet se toħroġ bl-outcome li se toħroġ. Ma tantx hemm xi tgħid iżjed, issa x'se jiġri barra mill-Ewropa u biex inkunu onesti magħkom aħjar hekk, u se ngħid għalfejn aħjar hekk. Għax hekk issa nistgħu nikkonċentraw fuq il-League u fuq il-Koppa Italja. Forsi dak lan illi din is-sena Conte jrid jaħdem għalih mingħajr ebda skuża, ċoe ir-rebħ ta' tazza, jasal. Ovvjament issa fil-lig rridu nirkupraw 5 punti fuq il-Milan, il-Koppa Italja, nibdew f'Jannar, ma rridux ninsew li jekk ngħaddu dan ir-round imisna possibilment derby, u mbagħad jekk ngħaddu dak possibilment niltaqgħu mal-Juventus. Għalissa ma tantx għandi xi nżid, naħseb dak li kelli ngħid fuq il-logħba tal-lum ftit jew wisq qedtu mill-bqija fimni parentesi żgħira, all right, kellna ċ-ċansijiet tagħna l-Inter, imma fl-opinjoni tiegħi naħseb li kienet logħba ta' xejn b'xejn. U b'dak il-ħsieb nieqaf hawnhekk. Kif qed taraw ukoll il-videos se jibdew jieħdu ftit ukoll xi sfondi differenti, nisperaw ovvjament qed nippruvaw naraw kif se ntejbu l-prodott, għaldaqstant komplu nkitbu fuq l-istazzjon tagħna ta' YouTube, klik għal video logs oħrajn ta' din ix-xorta, il-video log ta' nhar il-ħadd se nafżakom minn issa ser joħroġ eżatt wara l-Grand Prix ta' Abu Dhabi minħabba li hemm l-Inter fin-nofsija u tiġri fis-2:10 se jkun live u fih se niddiskutu sew dak li ġara fil-logħba tal-Inter u sew dak li ħajkun ġara fl-aħħar tiġrija tal-istaġun, tiġrija li diġà rassenjat li t-tielet post tal-McLaren mitluf ma fuq dak nitkellmu żjed il-qudiem. Komplu segwu wkoll il-paġna tagħna ta' Facebook fejn ukoll minn hemm ikolkom id-diversi links għall-aħbarijiet ġurnalistiċi li ser joħorġu fuq is-sit tagħna antonellosportsblog.wordpress.com. Sakemm ukoll qed nitkellmu probabbli jkun ġatera wkoll l-aġġornament fuq il-logħbiet tal-kampjonat BOV Premier li kellna dil-ġimgħa, almenu li ħibs. Qed ituni ftit pjaċir hemmhekk s'issa. U mill-bqija dejjem segwu l-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing għadha jkun hemm il-telliqa tat-tieni kampjonat fil-Kanada. Il-kampjonat prinċipali jidħol nhar it-tnejn fejn jien se nkun qed nikkummenta bħas-soltu ma' from ta' Bone.
U wkoll il-kollaboraturi l-oħra tagħna ejja.com għal dawk li jidħlu l-aqwa kwoti b'mod responsabbli fuq għal min ukoll irid forsi jilab. Ovvjament ma neżaġerawx. Kif testu minna kollu bħalma dejjem ngħidilkom għamlu li xjaten tridu. L-etab il-kulħadd ħbieb u dan kien riżultat mistenni, ġifieri jekk hawn xi hater ħajjipprova jiddaħħaq serħu raskom li m'intomx qed se taħarqu nibdaqshekk. Ħudu ħsieb.